L-ebda referenza għal skejjel ġodda għas-sena li ġejja fid-disa diskors tal-Baġit tal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna, ħaġa li l-poplu Malti kien tant imdorri biha taħt Gvern Nazzjonalista. Dan hekk kif il-Gvern għal darb'oħra ġie semma skejjel lilu jwiegħed snin sħaħ baġit wara ieħor, dawk tal-iskol primarja fir-Raba ta' Għawdex u tal-Imsida. Minflok jiftaħ skejjel ġodda, Edward Cicluna għażel li jraqqa l-pannu bil-qara aħmar billi jirranġa skejjel eżistenti mingħajr ma semma l-containers li fihom għadhom jitalmu tfal, filwaqt li reġa' semma restaw tal-Iskola tal-Arti fil-Belt, proġett li baqa' ma tlestix. U għall-istudenti universitarji u l-MCAST, il-Gvern mill-ġdid jerġa' jsemmi proġetti f'dawn l-istituzzjonijiet edukattivi li diġà semmew f'baġits preċedenti. Il-weda taċ-ċekkjatur tal-Malti online ġiet irriċiklata mill-ġdid hekk kif baqgħet ma saritx u reġgħet sabet posta fid-diskors tal-Baġit ta' Edward Cicluna. Intant, ma saret l-ebda referenza għall-Università Amerikana f'Malta xejn fuq proġetti għaż-żgħażagħ, għajbis li l-Gvern se jkonsultom, lanqas kelma fuq trakka l-ġdida tal-karozzi u reġa' semma l-kumpless tar-rugby f'Kordin u l-faċilitajiet ġodda għall-lob tal-pajjiżi żgħar, kif għamel f'baġits oħra li s'issa minnhom ma mmaterjalizza xejn. Il-Gvern mill-ġdid reġa' naqqas milli jlest il-proġett tal-villaġġ tal-Karnival fil-Marsa u għal sena oħra irrepeta l-istess wiegħda. Edward Cicluna ma semma xejn ukoll fuq żidiet fl-allokazzjoni diretta għall kunsilli lokali, hekk kif l-aħħar snin dawn raw tnaqqis fil-fondi allokati għalihom.